Is-swieqi lokalità li tul is-snin kienet iddominata minn att ta' esperjenzi ta' kriminalità. Dan anke għax qiegħda viċin Mekka ta' divertiment. Iżda fl-2014 kienet irreġistrata rata inqas ta' serq mir-residenzi u l-vetturi f'din il-lokalità. L-assistent kummissarju Martin Sammut spjega kif huma diversi inizjattivi li ttieħdu li qegħdin iħallu l-frott. Ħetas hawnhekk apposta minħabba residenti ta' swieqi. Din qed tiġi immenjata kuljum b'numru ta' pulizija. Il-pulizija ma jkunux dejjem biss ġolassa, imma anki joħorġu nsaħħu ħafna li joħorġu anki foot patrol biex kemm jista' jkun il-lokalità tintlaħaq minn kull imkien. Is-swieqi mhijiex l-unika lokalità fejn qed jittieħdu dawn it-tip ta' miżuri. Il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar spjega kif il-korp qed isaħħaħ il-preżenza tiegħu f'bosta postijiet oħra. Il-Pulizija fid-distretti, fid-diviżjonijiet, għandhom istruzzjonijiet li jagħmlu aktar patrols, foot patrols fit-toroq. Naraw il-preżenza tal-uniformi, partikolarment tal-uniformi fit-toroq, diktejn ħafna anka l-prevenzjoni tar-reati. Dawn il-miżuri huma maħsuba wkoll biex ikomplu jnisslu l-fiduċja fil-korp tal-Pulizija. Ukoll il-Rapid Intervention Unit illi xogħolhom huwa patrols 24 siegħa kuljum. U dawna qegħdin f'ammonti illi kollhom l-erja kemm jista' jkun żgħira sabiex il-post kwalinkwe inċident li jkun hemm jintlaħaq immedjatament. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela sostna kif it-titjib tas-sigurtà fil-lokalitajiet hija qafas prinċipali fil-ħidma tal-Gvern. Stqar li l-Gvern kommess li jkompli jservi l-lokalitajiet bl-aħjar mod possibbli u għalkemm jifhem li fadal ħafna xi jsir biex kontinwament tkompli tissaħħaħ il-preżenza tal-Pulizija fit-toroq.